Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi se jagħmel xogħol estensiv fuq il-Kappella tas-Sagra Familja f'Birsebbuġa. Dan se jsir b'investiment ta' aktar minn 100,000 euro u se jkopri id-disinn u l-bini mill-ġdid ta' żewġ kampnari u portiku. Dan ix-xogħol se jsir wara ftehim li se jagħti dera ġdida lil din il-ġawra storika ta' nofs is-seklu 19 fil-qalba tar-Raħal. Il-kappellan ta' Birsebbuġa Dun Anton Galja Skanura saħaq fuq l-importanza ta' din il-kappella għal parroċċa ta' din il-lokalità. Huwa post li dejjem baqa' jintuża, illi għadu s'issa jintuża l-katekezi, jintuża għat-talb, jintuża biex ikollna laqgħat marbutin mal-ħajja tal-parroċċa fih, u huwa post li jfisser ħafna għalina. Vince Centorino li huwa responsabbli minn dan il-proġett għalli fis-sebgħinijiet il-gvern kellu iħott il-kampnari minn din il-kappella minħabba li ma kienu siguri. U llum iktar minn 40 sena wara, 45 sena wara l-gvern qed jaġieħu ħsieb biex nerġgħu intellaw dal-portiku li kien portiku sabiħ ħafna. U l-kampnari li jagħmlu li l-kappella totalment differenti f'dak li jirrigwardja l-estetika u l-linji tal-arkitettura. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm il-Ministru responsabbli mix-xogħlijiet pubbliċi Stefan Zrinzo Azzoppardi. Dan huwa proġett li se jkun qed iseħħ wara madwar 50 sena ilu. Dan il-portiku kien tneħħa raġunijiet ta' sigurtà u llum il-Public Works se jkun terġa' jibni dan il-portiku mill-ġdid biex din il-kappella terġa' tilħaq iż-sbuħija oriġinali tagħha.